Il-5G, suġġett li xi darba jew oħra żgur staqsejtu dwaru. U jien għandi ħafna mistoqsijiet ukoll. X'inhu? Kif jaħdem? U biex nitkellmu aktar dwar dan magħna għandna lil Simon Montanaro, Chief Technology Officer tal-Melita. Sellimlek Simon, kif inti? Grazzi Lara, bonġu. Bonġu lilek ukoll. Forsi tista' tgħidilna ftit dwar x'għandu ġdid dan il-5G. Kollox ifonfi, anke l-mobile. Il-5G huwa l-iżjed standard modern li hemm fil-mobile. Jikkomplementa 3G u l-4G li ġew qablu u ġew mifrux mad-dinja kollha. Diġà hemm xi 70 pajjiż li għandhom il-5G, inkludu anke pajjiżi fl-Ewropa, bħal Franza, Ġermanja u oltre. Tajjeb, però x'għandu differenti mit-teknoloġija li diġà nafu biha ġifieri dik tal-4G? Ġab il-4G drajna bis-servizzi fuq l-smartphone, kulħadd imdor jara fejn hu d-deliveryman blikel, kulħadd irid jara xi video fuq l-smartphone, u iżjed ma jgħaddi żmien, iżjed daw is-servizzi ħajsiru komplessi, iżjed ħajkun hemm devices imqabdin magħhom u dan huwa l-punt li issa rridu nibdew naħsbu fuq miljuni ta' devices mhux l-smartphones biss. Jiġifieri jista' jkollok sensor fil-pump tal-bib, fil-makna tal-koka, fil-karozza, fuq xi kamera. U daw jeżiġu dal-fenomni jeżiġi network li jista' jqabbadhom kollha mod effettiv u kapaċità li tagħti servizz ta' kwalità. U fil-fatt it-teknoloġija llum għandha parti essenzjali f'ħajjitna għaliex kollox sar intelligenti anke dar is-sistemi kollha Simon mhux hekk? Illum l-iżjed eżempji li jintużaw fil-5G bħala benefiċċju huma telemedicine, drone delivery services, augmented reality. Ukoll nisimgħu ħafna fuq driverless cars. Dawn huma kollha servizzi li jiddependi fuq network kif spjegajna li jirid iqabbad miljuni ta' devices u b'kwalità tajba ħafna, mhux bis-speed imma ukoll b'latency baxx ħafna few milliseconds. Dawn il-kwalitajiet, is-servizz mbagħad ikun ta' benefiċċju l-kulħadd fl-aħħar mill-aħħar jagħti konvenjenza dak li jagħmel it-teknoloġija. Grazzi ħafna Simon. Hemmhekk rajna wkoll li t-teknoloġija aktar ma jgħaddi żmien aktar qiegħda tevolvi u rajna wkoll il-benefiċċju li għandha l-5G relatata mal-kumdità tal-ħajja tagħna ta' kuljum.